Bl-għajta Joseph folol ta' nies inġabru sa minn sbieħ il-jum fin-NAXXAR f'HAZ-ZEBBUG u fil-pjazza ta' Raħal Ġdid sabiex isellmu lill-Prim Ministru Joseph Muscat u lill-martu s-sinjura Michelle Muscat. Folla maquda flimkien, frott l-għaqda li dejjem ħadem għaliha l-Prim Ministru Joseph Muscat f'dawn il-kważi 12-il sena. Nirringrazzjawkom fil-bliet u l-irħula tagħna tal-imħabba, tar-rispett ta' dak kollu li urejtuna f'dawn il-kważi 12-il sena illi tajtuni l-unur li mmexxi lill-Partit Laburista u lil dan il-Moviment. Moviment li nbenna madwar il-Partit Laburista li se jibqa' maqut u tenna l-bżonn li l-moviment ikunu li jikteb l-istorja tiegħu fil-waqt li issa jimmarka paġna ġdida. Dwar id-deċiżjoni li ħalħat li għadda, Dr. Muscat qal minn dejjem kien jemmen li Prim Ministru m'għandux jagħmel iktar minn żewġ termini. Iżda sostna li huwa gburi li kull deċiżjoni li ħaf dawn l-aħħar snin ħadha dejjem fl-aħjar interess ta' pajjiżna. Għaliex iddeċidejt illi titlaq. U t-tweġiba tiegħi kienet għax hekk hemm bżonn. Hekk hemm bżonn ħalli jingħata sinjal politiku b'saħħtu ta' paġna ġdida biex min jiġi warajja jkun jista' jibni fuq it-tajjeb illi għamilna flimkien fil-waqt li l-iżbalji illi saru li setgħu saru u anke li jew min jaħseb li saru. Dawk jekk kienu xtiegħi jew le għandi nitabba bihom jien. Ħalli min jiġi wara ikollu paġna ġdida u pedament sod illi ma jiddispjaċini xejn illi naf illi id-deċiżjonijiet illi ħadd fix-xhur illi għaddew mhux għenu biex ma tkunx magħrufa il-verità imma għenu biex tibda ssir ġustizzja. U li fil-waqt illi f'dan il-pajjiż affarijiet kbar li ġraw fil-passat kienu u għadhom taħt it-tapit u rejna kif aħna ma nħarsu lejn wiċċ ħadd. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li kien hawn minn ġenwinament inkwieta li l-għażla tal-mexxej ġdid se taqsam partit bħalma ġralu ħadd ieħor li ma jistax isewwi l-qasma li jinsab fiha. Iżda saħaq li l-moviment se joħroġ differenti minn ħadd ieħor, filwaqt li meskludix li dawk li huma ċċana l-poter dalwaqt iduru għal kap nazzjonalista Adrian Delija. U jien dawn in-nies ngħidilhom hawnhekk ħajidher ċar u tont id-differenza bejn dan il-moviment u ħadd ieħor. Ħadd ieħor hija koalizzjoni ta' nies li l-unika ħaġa li taqadhom huwa l-għaġġ għal poter u xejn iktar. L-għaġġ għal poter illi der ċar f'dawn il-ġimgħat. Il-Prim Ministru qal li 12-il sena ilu ntażel sabiex iservi lil dan il-moviment u l-pajjiż. Immissa jinsab aktar minn gburi li se jerġa' jkun liċken wieħed fost il-poplu. Għaliex jien irrid nara lil dan il-pajjiż jibqa' miex il-qudiem, irrid nara x-xogħol għal kull waħda u wieħed miż-żgħażagħ tagħna, mit-tfajliet u l-ġuventur tagħna. Irrid nibqa' nara aktar drittijiet ċivili għan-nies, irrid nara aktar libertà tal-espressjoni anka meta tkun tfisser kritika lili l-ewwel.
jew inġusta. Għalhekk jien gburi b'dan il-pajjiż, għalhekk jien gburi b'dan il-moviment, għalhekk jien bdejt magħkom u fostkom bħala l-inqas wieħed minnkom. U għalhekk jien gburi illi intom għażiltuni biex immexxikom. Immissa iktar minn gburi li ħanerġa' nkun liċken wieħed fostkom illi ngħin fejn ikun hemm bżonn illi ngħin. B'ton b'saħħtu qal li l-Gvern se jagħmel il-mandat tiegħu kollu għax għandu l-ikbar appoġġ li qatt tingħata mill-elettorat. L-ewwel nett illi l-poplu jemmen li din is-sitwazzjoni ma tistax tissolva minn ħaddieħor imma tista' tissolva biss minn dan il-Gvern u dan il-Moviment. U forsi min jemmen hekk ma jagħmilx ħafna storbju, ikun fil-kwitt ta' daru, imma il-maġġoranza l-kbira tan-nies hekk temmen. Aħna għandna id-dejna fuq il-pols tan-nies u dan il-pols inħossuh. Il-Prim Ministru Joseph Muscat sellem liż-żewġ kontestanti għal kariga id-Deputat Prim Ministru u d-Deputat Robert Abela li stqar li għandhom il-kwalitajiet kollha sabiex iservu u jkomplu jaħdmu fuq il-prinċipji ta' dan il-moviment filwaqt li wieħed il-lealtà assoluta tiegħu lejn il-mexxej il-ġdid. U meta il-mexxej il-ġdid lili isejjaħli biex ngħin ħankun hemm biex ngħin biex nara illi dan il-Gvern jerġa' jingħata mandat ieħor sentejn u nofs oħra biex naraw li dal-pajjiż jibqa' miex il-qudiem, biex Malta tibqa' tagħna l-koll, biex dak li ksibna flimkien inkomplu insaħħuh flimkien Paġna Ġdida. Nirringrazzjakom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.